La fezzoppi għaddak li switch. Madonna xħat qabanni. Fl-axħar, sejja break, issa nistaw nibdew ġurnata xogħol. Allah. Hello, sa Maltejas Departament Pulizija, kif nista' nqabdek ma' xatt li ħajħabbar żopp. Jaħ, Alla kemm ħandum ngħidlek. Mhux ħaniġi niżlek il-liba qattusa miż-żopp ta' siġra. Jekk ħaterġa' ċempel, ħaniġi hemm libes ta' xef Ċiniż noqgħod indur mal-liba siġra ngħajjaċċing Alla ċonk. Jalla taqa' fuq ras ix-xit għandek iż-żopp ta' qattusa l għandek. X'dwejjaq ta' nies. Jena, għallandi dik il-meeting nżejt. Għamma favoriti boys, kif tafu, mendu daħal kert. Irkom ġemma bratol. Ekku. Issa jom jisiru l-għar tajjeb. Jaw ħana namlu sorvera tajjeb, ma nafli. Bizzab badiru, għalla. Ramma u xor ħantukom ġemma first lift ta' bibġab. Mister, meċi f-xardna meċi. Mem, bożu, naħseb mem trafajna għalek taf li ġej jommok iġġurna naqsam Maltejas. U taf li 20 sena kelli naqsam mommok għonnen biex na-switch. ċif għamil li pjaċi rubda xarrab bidejk qabel ma tixallak iż-zob ta' switch. Karbon forse biex xierek. ċif, naħseb naqaċert li mintix mis-Sirja x'kif tara minn ixtu tkellem jisni għandi boqqa li bafħal qawili 20 sena niddeċidi jekk hux ħaniblaħħa jew nobżaqa. Top bżaqajn bożu mhux bħal ommok ma ma ħadx minna raqqas. Jinżerlem, żerlem. Irrid qol minn hemm nivanġerdiħ għandu maktar. Xan indamlu indom għaw tfalżar għalla gambling għaw fil-ġinin publiku il-Madonna dik bleka jilla l-inti fela juti fela il-Madonna ġinnigra għaw Madonna me għedalabu għal-flus għaw daħħanni għandi 20 bro għandi laba n-fago bro Mildred xbejħajti wasalt Chief, ġejt tard, u għattu sa fuq il-mari, Madonna, fuq rasi kella tqalla baqattu sa għazdem, Madonna dil-ġurnata. Għalina fuq problemi kmilli, kemilli marra kellimni, għalli kemni tanejna, Mildred. Għanajlek ċi, Mildred. ġib dak il-zop law. Għajdi, zguralla, bro, għodolbot. Ammi, bro, għattaxxu, zguralla, għattaxxu, ġibu l-fosla. Madonna. L-arħin biex jaqaf l-effett tal-kok, aħba minna minnu dan iġri, Madonna, illala. Dak id-daw da miexal kikum ma nafx aħjar il-producer jisu għedja li biex immur nara xem. Mux il-lum xal, zobbi. Ġejge, mandiġ nawale għammur naraw xem. Il-lostija men, dawet biħu l-koka u men, l-alla raxmundani għandhom, aħba Madonna dik iġġini da. Ħajkonna x'namlu ġimaddi issa iġri najt iċ-ċif u għahan ġempillus. Kombinazzjoni naħseb id ġempilli. Jiflaħ jistenna sal-episodju li jmiss iċ-ċif. Tizzi, għajli, ħanajli. Issa wahda nintaqaw id-dar tijaj, id-daqs noqfsi joħrax, u ma lanġ istaw għandu, ma ta' mux għandu musoddu, ma rridu mur nintaqaw mommi wara ġifiri. Fl-axar, saltna l-esta, kollox l-esda ħalta mara, temp sabiħ l-lejl sabiħ, issa noqodna relax, ħares lej l-istilel fuq il-pultruna. U niddubi tal-jew xaħġa li tista' tbiddil l-burdata. Alla ma iftaħ. Naf li jeda għal-Madonna iftaħ. Ġejja. Abbużu.
Hugs and Xissob, kisses. illa. Hugs and kisses. Għandek ir-riħa ta' ċif fuq, ek U zgura għajja u tajlix l-irqat miegħu U ma' għajja Madonna buħra. asna f'xieħxie, ilek alla 50 sena ħajja asna f'xieħxie Ejwa, ta' għajja jekux buħra. ħajti jew Tamil irġin, liġej. Madonna, Marija Madonna, me, Tamil liġej. Marija Tafli Madonna. Tafli minn dumit missirek u forsi ftit qabel kelli xtaqsa maċċik. Xidinni namel użu. Dajemek kien, dajemek. Il-raġel Iġi ta' il-dik mux d-ġibġiba. għatabel. Ħatibki, ħatibki. Iġir ta' d-ġiba zbal kien li ġejt nara. Sa ħatibki, ħatibki. Għamullu rassabna. Mullu reħe, mu. Ek jow bek daġġej ta' Domino's u pepperoni mux l-unika ħaġa li ħajkolli stampa ta' mawiċċi. Irqaqda u l-ostja ħitan.